Għal darb'oħra insellmilkom u nilqakom għal 11 programm mis-sensiela Etimoloġija. Il-programm li matulu qed nirrakkontaw il-ġrajja wara l-kelma minn kif oriġinat sa kif waslet għandna. Għandna programm mimli daqs bajda. Fl-ewwel parti se nitkellmu dwar kelma li nużawha ta' spiss u li tirreferi għal xi ħaġa ċentrali fl-ibliet u fl-irħula tagħna. U fit-tieni parti se nitkellmu dwar xi ħaġa tal-ikel u se naraw kif il-Maltin mill-ħajja ta' kuljum minn affarijiet komuni ħarġu espressjonijiet u idjom interessanti immens u li għadna nużaw sal-lum il-ġurnata, anke jekk illum forsi ma nafux xi jfissru eżatt. Tlaqna flimkien biex nirrakkontaw il-ġrajja wara l-kelma. Fil-pjazza tar-Raħal ta' kull filgħaxija jiltaqgħu 3 irġiel twajba imdaħla fi żmien. Jintafa' fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu l xulxin. Min jaf kemm kantajniha din il-kanzunetta Maltija ma' Enzo Guzman. Kantajniha d-dar ma' nanna u x'aktarx li kantajniha wkoll l-iskola. Kanzunetta sempliċi imma li tqabdek ċertu nostalġija anke għax illum il-ġurnata it-tsuntir tal-Knisja m'għadux daqshekk popolari daqskemm kien qabel. Fil-fatt illum se nkunu qed nitkellmu fuq il-kelma tsuntir. Dik il-bankina wiesa bi ftit taraġ ukoll li nsibuha quddiem ħafna mill-knejjes tagħna. Dari, it-tsuntir tal-Knisja kien post fejn jiltaqgħu in-nies. Forsi għadha hekk ukoll f'xi rħula żgħar Maltin. Imma il-kelma tsuntir minn fejn ġejja? Mhix sempliċiment bankina wiesa quddiem il-Knisja jew post fejn jiltaqgħu in-nies. Jekk nisploraw l-etimoloġija ta' din il-kelma, nindunaw li oriġinarjament il-kelma tsuntir kienet tfisser ċimiterju, forsi wkoll b'referenza għad-dfin taħt il-knejjes. Jekk nieħdu l-Ġan Franġiska Ġus de Soldanis fl-1750 jikteb Tsimtier u Mikil Anton Vassalli fl-1796 jagħtiha bħala Tsintier. Illum aħna niktbu Tsuntir. Seraċinon Glott imbagħad jgħidilna li ġejja mit-Taljan ċimitero imma Aquilina jikkwota sors u jgħid li ġejja mill-Isqalli Tsimiteri. Dan ifisser li l-bidla fonoloġika mit-ċe għat-C kienet diġà saret fl-Isqalli u l-Malti wrid tagħmel hemm. Fl-istess ħin irridu ngħidu wkoll li ċimiterju oriġinarjament ġejja mill-Grieg u tfisser dormitorju. Fil-fatt fil-ħsieb nisrani, il-post ta' dfin kien qisu dormitorju, post fejn il-persuna torqod biex tqum l-ħajja ta' dejjem. Lura t-tsuntir tal-Knisja, meta aħna ngħidu fuq it-tsuntir, għad hemm diwi etimoloġiku tat-tifsir fuq iċ-ċimiterju ta' taħt il-Knisja. L-istess bħal meta ngħidu fuq il-bejt, fejn il-kelma bejt tfisser is-sens oriġinali tagħha, jiġifieri dar, mela meta ngħidu fuq il-bejt qed infissru fuq id-dar. Għal-ġirbin it-tsuntir mhuwiex dak it-taraġ ta' quddiem il-Knisja, imma jinsab fil-ġenb tal-kolleġjata ta' San Lawrenz għax proprju dan il-post kien ċimiterju fejn ġew midfuna ħafna minn dawk li tilfu ħajjithom fl-assedju l-kbir. Dwar dan se nħallu jgħidilna aktar lill-Professur Charles Briffa li issa wkoll trajnieh fil-programm tagħna. Hija kelma interessanti, nsibuha rrekordjata f'De Soldanis u Vassalli, alright? U il-kelma tsuntir ġiet mill-Isqalli. Però l-Isqalli dika ħada mit-Taljan ċimiterjo u ċimiterjo għamela tsuntir. Għandu ċimiterju wkoll. U l-Malti allura x'għamel? Ħal kelma ċimiterju, u nafu x'inhu ċimiterju post fejn inti titfen eċetera. U ħal kelma tsuntir. Ġifieri mill-istess kunċett il-Malti iż-żewġ termini minn sorsi differenti mit-Taljan u mill-Isqalli b'tifsir differenti. Imma ħammu lura tsuntir li qed li inti. Mela tsuntir ġejja minn ċimiterju.
Alright? U il-bidla miċ-ċeħat se ma saritx fil-Malti, ma saret fl-Isqalli, kif għadna. Alright. U għaliex allura it-tsuntir huwa ġej miċ-ċimiterju. Għaliex aħna niftakru u għadna sal-lum nafu bil-fatt li taħt it-tsuntir ħafna drabi fil-knejjes il-qodma ikun hemm il-kanirja. U l-kanirja kienu jidfnu fiha. Mela hemm speċi ta' ċimiterju. Alright, tantu hekk li aħna x'ngħidu. Mort fuq it-tsuntir u fuq it-tsuntir għadha tirreferi għal fatt li hemmhekk kien hemm ċimiterju. Niftehmu? U allura llum il-ġurnata it-tsuntir ġiet dik il-bankina l-wiesa ta' quddiem il-Knisja. Alright? U aħna laqas biss tidħolna f'moħħna li noqogħdu naħsbu fiċ-ċimiterju. Imma l-ġrajja tagħha toħolna lura lejn hemmhekk għax hija hekk u hija interessanti. Fit-tieni parti ta' dan il-programm se nitkellmu fuq idjoma li nużaw ta' spiss u għandha x'taqsam ma' ikel li huwa popolari magħna l-Maltin u t-turisti li jżuruna. Forsi f'Għawdex hija aktar popolari minn Malta. Żgur indunajtu għal xiex qed nirreferi, il-ġbejniet, min ma jħobbhomx. Jekk b'xi ftira bil-kunserva ma' xi soppa tal-armla jew ma' ftit galletti, ġbejna tinżlilna għasel. Imma nużawha mhux biss fl-ikel, imma anke f'espressjonijiet, bħal meta ngħidu qisek ġbejna lil xi ħadd li jkun jidher fraġli, l-istess bħalma l-ġbejna. Imma aktar mill-ġbejna, illum se nitkellmu fuq xi ħaġa li hija marbuta magħha, jiġifieri l-qaleb. Fil-fatt l-idjoma li se nitkellmu dwarha hija l-qaleb u l-ġbejna. Ġeneralment nużawha biex ngħidu tilef il-qaleb u l-ġbejna. Tingħad meta xi ħadd jipprova jsalva oġġett żgħir u bla valur u miegħu jispiċċa jitlef ukoll affarijiet oħra li huma aktar importanti. Nużawha wkoll meta xi ħadd jitlef xi argument jaħraq jew inkella xi kawża. Immaġina lil xi ħadd li jagħmel minn kollox biex jirbaħ xi kawża u mhux talli jitlifha talli jispiċċa jitlef xeba flus magħha. Jew inkella xi ħadd li jipprova jsalva xi ħbiberija u mhux talli jitlef lil dak il-ħabib talli jispiċċa jitraskura l-ħbieb l-oħra u jitlifhom ukoll. Imma minn fejn ġejja din l-idjoma? Għal darb'oħra se naraw kemm dawn l-idjomi jirriflettu l-ħajja ta' kuljum li l-Maltin kienu jgħixu. Għal darb'oħra se naraw kelma jew f'dan il-każ idjoma li se tiftaħ tieqa ċkejkna fuq il-ħajja ta' missirijietna. Fil-fatt l-idjoma hija marbuta mal-preparament u l-bejħ tal-ġbejniet. Dari meta ħafna minn Maltin kienu bdiewa u raħħala, din is-sena kienet komuni ħafna. Il-qaleb huwa dik il-qoffa żgħira ħafna li fiha tinżamm il-ġbejna. Ma tkunx kbira, tkun ftit akbar mill-ġbejna madwar 7 cm għolja jew 5 cm wiesa'. Illum tkun tal-plastik imma fi żminijiet oħra kienet tkun magħmula mill-pjanta tas-simar. Fil-qaleb kienu jżommu l-ġbejna biex tinxef, iżda kienet u xi drabi għadha wkoll tingħata mal-ġbejna meta tinbieħ. Imma minn fejn ġejja din l-espressjoni? Sempliċi. Billi l-qaleb kien ikun magħmul mill-weraq niexef tas-simar, dan ma tantx kont tista' tirranġa fih għax kien jinkiser faċilment. Jekk dan jinkiser, mhux talli kont titlef il-qaleb, talli miegħu kont tispiċċa titlef ukoll il-ġbejna. Jiġifieri kont titlef il-qaleb li ma jiswa xejn u tispiċċa titlef l-iktar ħaġa importanti, jiġifieri l-ġbejna. Rajta, minn xi ħaġa sempliċi fil-ħajja ta' kuljum, il-Maltin fl-intelligenza tagħhom, anke jekk skola missirijietna ma kellhomx, kienu kapaċi iħadmu tajjeb immens il-lingwa, tant li ħarġu b'dawn l-idjomi li għadna nużaw sal-lum. Għal darb'oħra se niltaqgħu ma' Martin Morana li se jispjegalna aktar. Il-qaleb il-ġbejna qabel kienu jpoġġuha f'offa żgħira, kienu l-qaleb, offa magħmula mis-simar, mill-pjanta tas-simar, pjanta wara irqaq ħafna, kienu jagħmlu dal-qofof żgħir. U kienu jitfgħu l-ġbejna biex tinxef fiha u ssir. Sewwa ġifieri, u meta inti qed tipprova issalva
il-ġbejna, ma magħha sa taqalek din il-qoffa issa titfarrak għax ħafifa ħafna. U allura hemmhekk jidħol din l-idjoma li ngħidu tilef il-qaleb u l-ġbejna. U bir-riħa tal-ġbejniet niġu fit-tmiem dan il-11 il-programm mis-sensiela Etimoloġija. Għal darb'oħra komplejna naraw kemm hu sabiħ l-iżvilupp tal-lingwa. Proprju għalhekk li dejjem inħeġġitkom biex nużaw tajjeb il-Malti u napprezzaw il-lingwa tagħna, anki għax il-lingwa tirrifletti l-istorja u l-identità tagħna. Jekk nitilfu l-lingwa, inkunu tlifna l-qaleb u l-ġbejna. Aħna nintaqgħu bħallum ġimgħa biex inkomplu flimkien nesploraw l-etimoloġija. Sa dakinhar saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil ta'